Fl-ewwel tmien xhur ta' din is-sena Infrastruttura Malta bniet mill-ġdid 128 triq residenzjali. Dan ifisser li kif għamlet is-sena li għaddiet l-Aġenzija bniet mill-ġdid medja ta' 4 toroq fil-ġimgħa, xogħol li ammonta l 27 kilometru ta' toroq b'infrastruttura ta' kwalità. Fi żjara li saret f'waħda minn dawn it-toroq ġodda fil-Ħamrun, id-direttur eżekuttiv tal-Aġenzija l-Perit Rejfil Abdilla spjega x-xogħlijiet ewlenin li saru. Toroq residenzjali saru daw l-ewwel minn xhur tas-sena jinkludu 50 km ta' bankini ġodda u 80 km ta' servizzi ġodda. Servizzi ġodda jinkludu kemm dranaġġ kif ukoll ilma potable water supply, provvista l-ilma tax-xita, kif ukoll anka servizzi ġodda ta' elettriku u dak tal-telekomunikazzjonijiet. It-toroq ġodda intuża madwar 73,000 tonnellata ta' asfalt u daw it-toroq ġodda bl-asfalt u bankini ġodda jtejbu l-ħajja ta' residenti. Il-Perit spjega wkoll kif dawn l-aħħar 3 snin u nofs l-Aġenzija żiedet aktar minn 53 km ta' katusi, kanali u spralli għal ġbir tal-ilma tax-xita mit-toroq Maltin. Fl-istess waqt qed tirranġa tnaddaf u ttejjeb sistemi tal-ilma tax-xita li kienu diġà jeżistu f'toroq oħrajn. Waħda minn dawn it-toroq li tlestiet ftit tal-ġimgħat ilu hija dawret il-qalb imqazza, it-triq li ddur max-xatt ta' Birżebbuġa mill-Bajja ta' San Ġorġ sal-Bajja Sabiħa. F'din it-triq twila aktar minn kilometru l-Aġenzija għamlet investiment ta' madwar €1,000,000. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ron Farrugia spjega kif dawn ix-xogħlijiet jaraw li titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Daw jiżdiedu mal-mijiet ta' toroq oħrajn illi diġà saru fi żmien li għadda, parti mill-programm ta' ħidma tagħna tas-7 snin fejn ħajsiru t-toroq residenzjali ta' Malta u Għawdex kollha. Ħarsu quddiem biex inkomplu nagħtu infrastruttura tas-seklu 20 għall-poplu Malti Waċi. Fl-istess ħin għaddejjin diversi proġetti infrastrutturali kbar bħal dak tal-mini ta' Ħalkirkop u l-ajruport, il-Luqa Junction Project, l-Imrieħel Underpass Project u l-Grand Harbour Clean Air Project fil-Port il-Kbir.